Inselmilkom u nistedinkom għal 115 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-5 ħatta matul is-sena Ġesu jkompli jgħallem flekk imsejjaħ diskors tal-muntanja illi bdejna nisimgħu il-ħadd li għadda bit-8 beatitudnijiet. Illum Ġesu jfakkarna illi aħna bħala dixxipli tiegħu irdu nkunu il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Ovvjament mal-ewwel nifmu li Ġesu juża żewġ simboli komuni ħafna, mhux biss għalina llum imma anki għal dawk kollha li kienu qed jisimgħuh propju fi żmienu. Il-melħ huwa l-melħ li jagħti t-toma lill-ikel, huwa l-melħ li kien u għadu jippreserva l-ikel biex ma jitlifx it-tjubija tiegħu. Il-melħ li spiss fil-Bibja kien simbolu tal-ħajja, simbolu tal-erf, simbolu tal-imħabba talla lejn il-bnedmin, simbolu tal-imħabba li għandha tagħti toma lir-relazzjonijiet bejn il-bnedmin. Araw bliema responsabilità qed jabbina Ġesu. Isejħinna biex fis-sempliċità tagħna nagħtu toma, nagħtu sens l-ħajja tal-bnedmin tal-lum u forsi fid-dawl tas-simbolizmu bibliku qisu bħal donnu Ġesu qed ifakkarna biex din it-toma natuha billi niġdu għall-imħabba talla għalina, għall-imħabba li tixprunana biex inħobbu anki lil xulxin. U forsi propju f'dan is-sens nistgħu nifmu it-tieni simbolizmu faċli ħafna biex nifhmuh. Għandna nkunu id-dawl tad-dinja. Fil-verità, huwa Ġesu illi jiddeskrivi lilu nnifsu bħala d-dawl tad-dinja, jiena d-dawl tad-dinja, kull min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam imma jkollu d-dawl tal-ħajja. Ekku, Ġesu mhux biss qed jitlobna nagħtu sens lill-ħajja u lill-istorja tal-bnedmin tal-lum, imma jistedinna biex bis-saħħa tiegħu, bil-qawwa tal-kelma tiegħu, bl-għejxien tal-valuri tal-Vanġelu, aħna nixelu id-dawl f'dinja li spiss f'ħafna ċirkustanzi hija mdalma. Interessanti jekk irridu anki l-background tal-Antik Testament l-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija, profeta li jissuġġerixxi illi huma l-opri tal-ħniena illi jagħmlu minna dawl li jdawwal lill-bnedmin. Jalla nilqgħu din il-vokazzjoni biex bil-qawwa tal-Ispirtu verament inkunu melħ u dawl għalina nfusna imma anki għall-bniedem tal-lum. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.